L-awtoritajiet Ġermaniżi qed jinterrogaw minn persuni li kienu jew għadhom jaħdmu mal-Partit Popolari Ewropew li miegħu huwa affiljat il-Partit Nazzjonalista. Dan ġara wara r-rejd mill-Pulizija Belġjana flimkien ma' dik Ġermaniża fil-kwartieri tal-Partit Popolari Ewropew li sar aktar kmieni dan ix-xahar brabta ma' frodi finanzjarju. Fost dawn il-persuni is-Seed Directive irrapporta li hemm Dara Murphy li mexxa il-kampanja elettorali tal-Partit Popolari Ewropew fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew fl-2019. Dawn l-investigazzjonijiet iduru mal-każ tal-Ġermaniż Mario Voigt li waqt il-kampanja elettorali tal-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew tal-2019 mexxa il-kampanja online tal-ħabib ta' Simon Busuttil Manfred Weber. L-investigazzjonijiet huma dwar kuntratti li jlaħqu eluf kbar ta' euro mill-inqas 300,000 euro. Bħalissa Weber huwa il-President tal-Partit Popolari Ewropew u anke il-mexxej tal-grupp tal-Partit Popolari Ewropew fil-Parlament Ewropew. Persuni li tkellmu mal-medja internazzjonali qalu li Manfred Weber involva lil Voigt fil-kampanja elettorali fuq għażla personali tiegħu waqt il-kampanja elettorali xejn ma seta' jsir mingħajr l-approvazzjoni tiegħu. Weber huwa ħabib mill-qrib ħafna tal-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil, tant li poġġieħ segretarju ġenerali tal-grupp tal-Partit Popolari Ewropew fil-Parlament Ewropew. Waqt il-kampanja elettorali ta' 6 snin ilu, Busuttil kien ġab lil Weber f'Malta sabiex jitkellimlu f'mass meeting f'Taslima. Bħala President tal-Partit, Weber jaħdem mill-qrib ħafna wkoll mal-Ewroparlamentari Nazzjonalisti Roberta Mezzola u David Casa.